Minkejja l-ftaħir tal-Gvern fuq is-surplus u fuq kif għandna ekonomija b'saħħitha huwa ċar li dan il-ġid mhux qed jasal għand kulħadd. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista qed jiggarantixxi li Gvern Alternattiv Nazzjonalista itejjeb il-livell ta' għejxin tan-nies. Dan huwa letteralment ċertifikat tal-falliment tal-Gvern illi tilef il-boxla soċjali. Bil-maqlub Partit Nazzjonalista x'aħna mhux nikkritikaw biss. Konna tajna u natu u nibqgħu garanzija li kulħadd ikollu saqaf fuq rasu. Id-direzzjoni tagħna hija ċara, nafu li ma oqsma rridu ninvestu fihom, li ma toroq irridu nimxu fihom, li ma direzzjoni rridu nħdu l-pajjiż u b'garanzija illi ntejbu l-għajxin tan-nies. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista illi saritlu fuq Net FM. Huwa qal il-figuri tal-faqar li ħarġu din il-ġimgħa huma xhieda tal-falliment tal-Gvern ta' Robert Abela li f'pajjiż bħal Malta jkollok dan l-ammont ta' nies li qegħdin f'riskju ta' faqar huwa inkwetanti ferm. Adrian Delija qal li ħafna familji jinsabu mħassba mis-sitwazzjoni f'diversi lokalitajiet madwar pajjiżna fejn żieda ta' kriminalità qed twassal għal biża' fost il-familji. Il-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm pjan holistiku għal dawn iż-żoni biex ir-residenti jkollhom futur aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu huwa konsegwenza ta' meta l-kriminalità tibda tnawwar lis-soċjetà minn fuq nett. Il-Partit Nazzjonalista jemmel li għandna nħarsu mhux biss lejn aktar infurzar tal-liġi iżda jkun infassal pjan holistiku. Il-Gvern la qed jagħti komfort, la qed jiddiskuti. La qed jagħtina għall-inqas perspettiva ċara u ġusta u din ma tistax tibqa' dejja. Ħanitilfu il-kontroll f'pajjiżna. U dik hija xi perikoluża. U fl-opinjoni tiegħi di jridu nagħmlu minn kollox biex nifhmuha bin niżnuha imma mill-ewwel nintervjenu għax fil-mument li nqabeż dak il-lajn u bad ikun tard wisq. Adrian Delija qal li għal darb'oħra taħt it-tmexxija ta' Robert Abela qed ikun hemm intħil mill-Gvern fix-xandir pubbliku, xandir iffinanzjat mit-taxxi tal-Maltin kollha, u allura jeħtieġ li jkun jirrifletti l-fehmiet tal-Maltin kollha. Al kontrarju ta' dan, il-Partit Nazzjonalista qed joffri proposti intiżi sabiex jissaħħaħ il-ġurnaliżmu indipendenti u x-xandir tal-Istat ikun wieħed newtrali u awtonomu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar kif l-istudenti jinsabu imħasba dwar l-eżamijiet tagħhom fid-dawl tal-imxija tal-COVID-19. Minkejja s-sitwazzjoni prekarja li qed twassal għal aktar stress u pressjoni fuq l-istudenti, il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Owen Bonnici mhux jieħu azzjoni konkreta u qed iħalli l-istudenti fil-limbu. Dan kollu qed joħloq inċertezza wkoll fost il-ġenituri li m'għandhom ebda serħan il-moħħ dwar dak li se jiġri fil-ġimgħat li ġejjin.